Fl-ewwel edizzjoni tal-programm Affarijiet Tagħna fuq One il-mexxej Laburista Joseph Muscat semma raġunijiet għaliex il-Parlament għandu jiddiskuti b'urġenza l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni kontra il-privatizzazzjoni tal-parkeġġi u l-mozzjoni tad-Deputat Franco De Bono li titlob riżenja tal-Ministru Austin Gatt. Qed immexxu dawn il-mozzjonijiet ta' proċedura bħala last resort minn gvern li ma jridx jisma', minn gvern li issa ilna naraw l-istess tricks minn naħa tiegħu. B'differenza ta' dak li ġara meta l-Gvern baqa' jitrattieni milli jiddiskuti l-mozzjoni ta' sfiduċja kontra Carmen Mifsud Bonnici u kontra Richard Kakija Caruana, din id-darba l-Oppożizzjoni qed tgħid li ma jistax inħela aktar ħin tal-poplu. Id-darba l-oħra għaddejna mill-istess affarijiet dwar il-mozzjonijiet li kellna fuq il-Ministru tal-Intern u l-mozzjoni fuq il-Permanent Representative għall-Unjoni Ewropea jitawlu ma fl-aħħar mill-aħħar xorta ġiet l-affari. Din id-darba qed ngħidu ma nistgħux naħlu iktar ħin tal-poplu, trid tinqata' iż-żarda u lesti aħna nerfgħu responsabilità tagħna żgur li sitwazzjoni fejn għandek membru tal-gvern li qed jimmexxi vot ta' sfiduċja f'membru ieħor tal-gvern mhijiex sitwazzjoni ta' pajjiż newtrali. Joseph Muscat jgħid li l-poplu jista' jsarraħ rasu li taħt gvern ġdid l-instabilità fit-tmexxija se tispiċċa darba l dejjem. Gvern ġdid se jġib 5 snin ta' tranquillità u stabilità. Nista' nassigura li l-poplu ħajsib gvern. U meta jmur jara aħbarijiet fil-għaxija. Mhux ħajqgħod jara isma' xi-tali deputat qatt jgħid kontra tali ministru jew dak jkunu kummedji li jintesew. Aħna ħankun qegħdin nħarsu lejn il-futur u għandna fil-fehma tiegħi tim eċċellenti ta' kandidati u deputati nies b'esperjenza u nies ġodda fil-politika illi għandhom ħafna x'joffru ta'. Saħaq li gvern ġdid jekk ingħata l-fiduċja se jkollu l-unur id-dover u responsabilità li jġib ċertezza ta' bidla u bidla li minnha nnifisha ġib iċ-ċertezza. Joseph Muscat qal li t-tim li għandu l-Partit Laburista għandu rrieda li kapaċi jagħmel ħafna aħjar minn dan il-gvern.